Jien l-ewwel darba li rajtu kelli xi 18 kien Kennedy Grove u narah fuq il-palki kanta il-verżjoni tiegħu ta' Hotel California kien jagħmilha bil-Malti u kulħadd jitħaq il-mod il-lirika tiegħu kif kien jagħmilha. U fil-fatt imbagħad xi 13-14 sena wara meta fin-net għamilt il-programm television, dak iż-żmien konna naspiraw biex nagħmlu programmi bħal Xarabank, programmi kbar b'ħafna nies, b'ħafna udjenza. U kontatlu biex jiġi u jikteb kanzunetta jew tnejn fil-ġimgħa ta' protesta. Ġifieri jekk is-suġġett kien ikun fuq il-prostituzzjoni kien jikteb fuq hekk u kien liberu dejjem u ħalli għalih biex jagħmel daw il-kanzunetti vera sbieħ. U l-erf tiegħu dejjem kien jispirani, ġifieri għax kien joħroġ b'affarijiet, kien kreattiv ħafna, però għaref ħafna, streetwise ħafna. U mbagħad il-qudiem ftit wara kien ukoll wieħed mill-atturi fl-ewwel serje ta' Anġli li kont ktibt jiena, u mbagħad ħafna wara kien magħna wkoll fil-ċaqufa meta għamilna dik is-series. Ġifieri bniedem illi jimlik kull meta titkellem miegħu tieħu pjaċir fil-preżenza tiegħu u jiddispjaċik illi tkun tlift xi ħadd bħal Trikkas.